Grazzi tal-li qed issegwu il-proġett Xjentek, proġett imtella mill-Fondazzjoni Satar, fejn flimkien qed inkomplu nesploraw kunċetti ta' xjenza, teknoloġija kif ukoll innovazzjoni b'mod applikat. Infakkarkom li tistgħu issibu iktar informazzjoni fuq ir-rivista Satar fuq satar.org.mt kif ukoll fuq l-app tas-Satar. Illum għandna lil Kit magħna li se jurina daqsxejn mudell minnhom, il-mudell tal-vulkan tal-kuluri. U x'hekk, narawh flimkien. Mela Kit, kif jinbena dan il-mudell? Mela dan huwa mudell li jitlaq minn forma ta' piramida. Forma matematika illi din il-piramida aħna ħanaqduha flimkien, ġifieri t-tfal ħajsibu mudell illi kif ħajaraw ħajkun fih diġà cutout tal-piramida. U minnu ħankun qegħdin nibnu il-forma prinċipali tal-piramida. Din il-piramida mbagħad ħanżilula wkoll l-effett tal-kromatografija li hija lobb bil-kuluri. Okay, interessanti. Mela, minn fejn iridu jibdew? Tajjeb wis, mela minn dik il-kartuna li ħajkollhom diġà inkluż il-qtuħ ta' din l-ewwel parti, il-parti prinċipali. Hawnhekk innumerata wkoll bħala l-parti numru 1. Din il-parti sewwa għandha diġà wkoll il-qasmiet fejn wieħed ħajsib biex jagħmel it-tinja. Ġifieri li inti terwihom, ovvjament kulħadd jirraġuna hekk, ejja ħanibniha, ejja ħanaraħħa mibnija. Però hawnhekk għandi bżonn nagħmel rakkomandazzjoni. Meta niddiżinjaw xi ħaġa, xi kultant iridu nagħmlu ċertu proċessi qabel oħrajn. Jiġifieri, jekk beħsibek tpinġiha bil-lapes u bil-kuluri din, issa tittamilha, mhux wara tibniha. Allura wieħed ħajkollu ħalli tisperimenta u tipprova tagħmel iħalliha miftuħa. U mill-mudell miftuħ mbagħad jista' iżid il-kuluri, juża labsijiet, juża żeba, juża felt pens. Ħalli inti mbagħad meta tintrama tkun pinġuta bl-aqwa mod possibbli. Il-mudell għandu wkoll. Diġà jgħinu karajshom mhux kif qegħdin. Eżattament, għandek dik it-tinja lesta li tagħtik faċilità kbira. L-aħħar biċċa jarqiqa jgħidula flap biex biha nistgħu ninkullaw mbagħad tarf ma tarf kif qegħdin naraw. U biex l-aħjar jinkullawha kieku? L-aħjar kollha tal-crafts, kollha minn dik trasparenti tal-crafts, li tkun qed b'saħħitha. Sewwa, jekk ma tasalx b'dik ukoll tista' tagħmel naqatejb ukoll li żomma. Meta għandek dan il-mudell maqut u lest, diġà għandek il-qafas ta' vulkan. L-forma tal-piramida. Issa ħammorru għall-parti tal-effett tal-vulkan. Sewwa. Mela fil-fatt hawnhekk għandna mudell illi diġà xi ħadd prova pinġiha minn qabel għaqdu u saħansitra wkoll żied iddekorah bil-mudelli żgħar ta' dinożawri li tajna ma' dan il-mudell. Hemmhekk f'idejkom, wieħed jista' jużhom jagħmel affarijiet oħra. U hawnhekk x'għandhom dawn l-isticker li qed naraw. Hemmhekk għamilna toothpicks li jitlu fit-toqob żgħar li hemm fil-piramida kif ukoll f'toqob żgħar li hemm ukoll fil-mudelli żgħar. Lesti diġà. Lesti diġà allura faċli biex twaħħalhom. Tajjeb ħafna. Mela issa niġu għall-parti tal-kromatografija. Hawnhekk x'għandna ħaniklu? Le, iktar fuq likwidi ħanaħdmu, imma likwidi biex bihom nagħmlu il-kromatografija tal-kuluri. Mela li għandna bżonn huwa naqra tazza bl-ilma u idealment fl-ixħun tal-plastik żgħir. Maqtuħ, jisniet nara. Maqtuħ, issa nispjegaw wkoll kif ħajinqata. Mela, il-kromatografija hija l-effett illi jinħoloq meta xi naqra felt pens jew gem markers illi titqiegħed fil-truf ta' tixju jew xi ħaġa li tassorbi ħafna. Sewwa, inkunu ħallejna din it-tixju tmisnaqa mal-ilma. U waqt li qed tixrob l-ilma ikaxkar miegħu il-kuluri u naraw dik l-isfumatura ta' kuluri tilgħin gradwalment. Hemm ħafna fejn tesperimenta u m'hemmx waħda tajba, waħda ħażina kollha sbieħ u kollha differenti. Fil-fatt mela biex nagħmluha pariċ mal-vulkan, hawnhekk forsi nitlob naqra. Biċċa l-oħra tal-fliexkun. Eżatt, li ikollna naqajnuna ta' xi adult biex nagħmlu dil-biċċa żgħira. Meta ħajinqata' fliexkun tal-plastik żgħir bħal dan, daw is-soltu l-kamin ta' kollha l-istess ikunu u għażilna proprja l-sajsa l-kamin biex da jiffittja bl-eżatti hawn. Sewwa, qisu fl-ixkun żgħir dan qed Da fl-ixkun żgħir ta' nofs litru. Mela allura ħatiħu il-parti ta' fuq u anke il-parti t'isfel jew anke tazza daqsa, imma t-tnejn li huma tajbin. Sewwa, mela il-parti ta' fuq ħasservi bħala lon illi jidħol fil-vulkan fuq u fil-fatt ma jerġax jinżel. Dak ħajjejna biex meta jkollna tixxus imxarvin u ma jaqbaw ma jxarbux il-komplament. Eżattament, għax huwa plastik minn flok. Ekku. U l-oħra hija reċipjent tal-ilma tagħna. Issa aħna ħannu tpoġġu naqra ilma. Verament ftit għandek bżonn tax tiskanta li ma jibqa' ħireġ u jiġi fuq il-mejda kollu nkella jekk tagħmel ħafna. Barra minn hekk issa ħankun qegħdin nużaw
tissues ideali ta' tissues Tissues. single ply ikunu ideali. Sewwa. Unpoġġu diversi daqqiet ta' felt pens koloriti. Nista' nesperimenta nagħmel linji, nagħmel kaxxi, nagħmel. Kif trid. Basta tpoġġina felt pen. Tajb, għal min iħobb Saħtu. ħawwat u gerfex kif Iva. iritu, mela perfetta. Vera m'għandekx għalfejn tagħmel iż-żejjed, ta' ġifieri, ma xafejn tintela kollox. Sew. Tagħmilha kif tagħmilha l-kuluri ħajbqgħu ħirġin Jiġu modi ass- differenti. Okay. U fl-aħħar mill-aħħar ħadd ipprova inti illi tpoġġi t-tixxu bil-felt pen tiegħek minn ġolor tal-vulkan, Sewwa. forsi tagħmel waħda, tnejn, tlieta, sewwa, illi din ġiet. Din diġà kolorita, hekk diġà bil. Iva, kif għadna bdejna mill-kulur Dejjem tagħha. mill-kuluri U anke meta fejdjat fuq u ħoġġet sabiħa. Iva, Jiġifieri kollox tista' tipprova. U importanti li t-tixxu tasal sal-qiegħ tal-vulkan. Mela, bit-tixxu bil-felt pens fuqha Yes. u tidħol fuq il-vulkan, Iva. hemmhekk ħajkollok l-effett ftit hawnhekk ftit il-paċenzja. U hawnhekk jibda jassorbi Jassolvi, l-kulur. iva. Sewwa. Nistednukom tagħmlu l-esperimenti kollha li tixtiequ, tistgħu flok tagħmluha mġew, tagħmluha fuq platt u tħalluha Biex x'imkien. taraw kif ħatiġi wkoll. Tipprova u tagħmel kemm il-darba trid, u mbagħad xi tinxef kompletament. Kif Din tieħu ġara l-ħin b'dawn. sewwa. Din tieħu l-ħin. Tħallija weħeda. narawx riżultati. Tista' ddaħħal anke l-oġġett lest fil-vulkan. Bħala dan jisu l-lava illi żbroffa l-vulkan biha. Sewwa. U hemmhekk għandek l-effett. Issa bih tista' tagħmel kemm il-darba trid u tibqa' esperiment. U tista' tibdilha naħseb ukoll. Eżatt, li tista' tagħmel ħafna aktar minn tibdel waħda. kemm tixtieq. Għandna wkoll fil-mudell xi biċċi oħra ta' piramida żgħira Iva. biex propja noħolqu forsi Isom xena. vulkani żgħar, Iva, ħelwin. xena kif tixtieq inti, Sewa. tagħmel art, tista' tagħmel sema. Ġifieri hawnhekk ħan nimirħu fl-immaġinazzjoni ta' xena ta' vulkan. Forsi jistgħu jagħmlu xi bażi minn xi ħaġa biex joħolqu. Ekku, anke jżidu l-ambjent. toys li għandhom huma. Ġifieri Ekku. għall-immaġinazzjoni tal-vulkan tal-kuluri. Interessanti ħafna. Proset. Grazzi. Inħeġġukom biex tibatulna ritratti tal-modelli tagħkom fuq korrispondenza@satar.org.mt. Ħalli nkunu nistgħu ntellawhom fuq il-medja soċjali ta' Satar kif ukoll fuq dawk tad Design and Technology.